Min Ottubru li ġej l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika NSO se jibda stħarriġ fost 7,000 familja li għandu lan li jagħti stampa reali tan-nefqa tagħhom tal-ħajja. L-istħarriġ magħruf aħjar bħala Household Budgetary Survey se jdum għaddej sena u se jiġbor tarif dwar kif il-familji qed jonfqu flushom. F'intervista ma' TVM News id-Direttur Ġenerali tal-NSO Etienne Caruana spjega li dan l-istħarriġ se jwassal għal bidliet fl-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut. Spjega li dan l-indiċi wassal biex ikun determinat it-toqol tan-nefqa ta' kull dar fuq prodotti differenti, mill-ikel sa' ħwejjeġ, manutenzjoni fid-dar u dawlu ilma fost oħrajn. Spjega li dan l-indiċi stabbilixxi l-medja ta' kemm familja tonfoq fuq kull set ta' prodotti. Kienet l-ikbar toqol biex ngħidlek l-iktar persentaġġ min-nefqa tal-familja, ovvjament ħafna drabi tkun fuq l-ikel. Allura ovvjament aħna importanti li stħarriġ bħal dan ikollok l-ikel ikun kavert kemm jista' jkun. Fakkar li fost affarijiet oħra l-indiċi huwa l-aktar għodda importanti li permezz tiegħu kull sena il-Gvern jasal għal kumpensa l-loli tal-ħajja magħruf aħjar bħala il-kola. L-aħħar li sar il-Household Budgetary Survey kien fl-2015 u għalhekk ir-riżultati tiegħu mhux neċessarjament qed jirriflettu r-realtajiet tal-infiq tal-familji illum. Pereżempju 10 snilu konna nħallsu tal-linja. Illum ġiet b'xejn. 10 snilu pereżempju il-mobile konna nużaw ħafna inqas minn illum bil-kuntratt u l-mod huwa iktar nies bil-kuntratt huwa differenti. Ftit żmien ilu pereżempju l-enerġija konna nużaw differenti. Qabel forsi kellna f'dar 10 snilu tajt vera ftit żmien mara kemm inbidlu l-affarijiet. Pereżempju qabel kellna air condition wieħed, illum ħafna dier għandhom tlieta. U għali apparti il-kola dan is-survey minnu nnifsu se jservi ta' għodda soċjoloġika li se tagħti stampa aktar ċara tar-realtà fis-soċjetà Maltija. Ħorġu l-basket bejn tas-sinjur ta' dak li inqas sinjur u l-fqir biex aħna nqablu il-basket kif inhu differenti. U dak ovvjament dak għandu studju soċjoloġiku kbir. Minn dak noħorġu wkoll il-povertà, noħorġu nkejluha ir-rata ta' povertà mill-consumption approach, ġifi ngħidu. Kif aħna naqraw in-nies il-rata tal-faqar, qed naqraw min-naħa tal-inkam? Kif inhi riflessa min-naħa tal-consumption? Is-Sur Caruana temm jiċċara li dan kollu ma jfissirx li f'għaxar snin ma kienx hemm bidliet tal-indiċi, iżda dan ġie aġġornat biex jirrifletti ż-żieda u tibdil fil-prezzijiet u mhux biex jirrifletti x-xejriet fl-infiq.